Punti li għamel Michael. Għal solar water heaters il-gvern jagħti 560 euro biex jiffinanzjalek il-biċċa l-kbira il-prezz il-kbir ta' solar water heater. Għal fotovoltaiċi jitwaħlu fuq il-bejt, mhix hemmx jagħtuk l-elettriku. Il-gvern jagħti 3,000 euro u issa daħħanna dak li ngħidulu feed in tariff. X'i tfisser? Meta inti tixt tuża l-elettriku, l-Enemalta tiċċarġjak 14 il-ċentesmu tal-euro. Però b'dis sistema li daħħanna issa, jekk inti jkollok tiġġenera elettriku iżjed milli għandek bżonn għad-dar tiegħek, dbijaw lill-gvern. Mhux kemm jiswa lill-Enemalta, il-gvern jixtrih minn għandek b'25 ċentesmu ta' euro. U għal-għawdex, minħabba il-programm ta' EkoGawdex, għal-għawdex, ir-rata hija ta' 28 ċentesmu għal kull kilowatt għallek ma' għandu raġun 100%. Ma xa namlu? Lesa, nipruvaw nisolvu għabil nbidlu l-liġi u namlu obbligu b'xi mod jew ieħor illi fuq il-bjut meta tniġu għal sol. Ma għandu bejt ukoll. Aw minn qatt għandu bejt. Imma issa jekk m'għandux bejt ma jiena ma jista' jkollok. Le, għax jista' jkollok. Le, jista' jkollok. Vera li jista' jkollok ħafna affarijiet minn għandi ma sax nagħti bejt minn m'għandux. Le, mhux qed ngħidlek biex ittihom bejt. Le, naf. Le, però. Le, jista', le minuta. Artijiet, illi il-gvern, l-ispazji kollha tiegħu, inkluż fejn għandna il-reservoir tal-ilma, il-soqfa tal-fabriki, is-soqfa tal-ministeri, is-soqfa tal-iskejjel, jien aħna niftaħru li bnejna skola ta' Pembroke, li hija l-ewwel skola li tuża l-enerġija alternattiva u ma tirċevix, ma tħallas kont tad-dawlu tal-ilma u l-istess l-iskejjel oħrajn. L-aħħar punt fuq il-paga minima nazzjonali għax anki hawn nixtieq nagħmel korrezzjoni. Il-paga minima nazzjonali illum hija ta' 153 euro u 45 ċentesmi. Fl-2008, tliet snin ilu, kienet 142 euro u 39 ċentesmi fil-ġimgħa. Mela f'tliet snin il-paga minima żdiedet bi 11 euro u 6 ċentesmi fil-ġimgħa. Għaliex? Għax aħna għandna s-sistema illi l-paga minima nazzjonali ma nifriżawhiex nolluha bil-żieda fl-għoli tal-ħajja. Issa tgħidli imma naraw nistgħux inkomplu nżiduha. Naraw, u għamel punt tajjeb ħafna wkoll jiena naħseb wasal iż-żmien u l-MCESD sa jiddiskutija, jekk il-formula ta' kif nikkalkulaw iż-żieda fl-għoli tal-ħajja tistax jew għandix tinbidel. U aħna open, m'għadniex le, anzi jiena fl-aħħar mill-aħħar meta aħna ingorru bir-raġun li għolew l-ispejjeż biex tgħix f'Malta niftaħru jiena ħudu paċenzja ta' ma dilli maqdru kollox. Anki aħna niżbaljaw, anki jien nagħmel żball kultant li ma nirrikonoxxix il-gvernijiet preċedenti għamlu ħafna affarijiet tajbin f'pajjiżna u vvintajna f'dal pajjiż. Formula biex tagħmel tajjeb kull darba li jiżdiedu l-prezzijiet. Tajba di! Ftil ta' pajjiżi li għandhom di sistema. Anna l-dottor Musta. U daħanija. Anna l-dottor Musta. Però l-aħħar punt. Irranġajna ħaġa f'dil budget. Illi hija importanti għax issemmit minn wieħed mill-intervjena. Għax qabel x'konna nagħmlu. Peress li aħna nagħtu ċertu benefiċċji soċjali jekk inti tidħul tiegħek ma jaqbis, kienet jiġri li meta nagħtu żieda fl-għoli tal-ħajja, dak li jkun jieħu ż-żieda, ejja ngħidu ħadd, dis-sena euro 16 ċentesmu. U għax qabeż, jitlef benefiċċju sħiħ. B'dal-budget beffett minn dis-sena. Dina spiċċat, is-ceilings kollha sa jibdew jolew qed jolew issa l-għoli tal-ħajja biex minnu intitolat jieħu dak li hu intitolat u mhux noħdulu biċċa mill-but u nagħtuh ta' parti biċċa oħra. Dr. Mustat waqt okej, nirringrazzjak Michael. Żewġ kummenti qosra, qabel xejn fuq tal-solar energy ma naħsibx li l-gvern qed jinvesti biżejjed. Pajjiżi oħrajn li m'għandhomx hemmx bħal Ġermanja qed jinvestu ħafna fis-solar energy u tajjeb li jkollok long-term vision. Long-term vision tfisser li qed tinvesti llum ħalli tifranka l-flus għadha. Għandha tkun priorità kbira di tas-solar energy. Ħaġa li ma tantx issemmiet forsi semmiet ftit hija l-inefficienza tal-Enemalta. U Malta għandna kultura li l-korporazzjonijiet tal-gvern, l-awtoritajiet tal-gvern, eċetera, eċetera, ħafna drabi jkunu mmexxin minn nies li huma politically appointed u ħafna drabi daw in-nies jibżgħu jgħidu lel il-Ministru, pereżempju, issa l-Enemalta. Kemm qed inħallsu aħna l-inefficienza tal-Enemalta laqasna fuqha din il-ħaġa. Jiġri importanti li l-affarijiet ikunu regolati sew. F'Malta m'għandniex kultura Ewropea illi minnu regolatur tal-entitajiet pubbliċi jkun regolatur sura ta' nies.
naħseb dik hija ħaġa importanti ħafna. Għax parti huwa veru u għadd tajn stess u mhux ħanibqa' ngħidha illi ħafna mill-kontijiet tad-dawlu l-ilma huma iż-żieda hija importata minn barra minħabba żieda fiż-żejt. Però veru wkoll li hemm percentaġġ li ġej mill-inefficienza tal-Enemalta. Ukoll minn għandek Michael ikkonkludi l-programm? Eh, nerġa' ntenni li jekk ninvestu fl-enerġija alternattiva din hija tajba għas-saħħa għax ma jkunniex daqshekk pollution. Għanna risorsa bxejn li hija x-xemx u fl-aħħar mill-aħħar din toħloq ix-xogħol. L-enerġija alternattiva toħloq ix-xogħol. Fl-Ewropa l-Greens qed nipproponu l-Green New Deal u hemm kalkolu li fl-Unjoni Ewropea tista' toħloq madwar 5 miljun impjieg fuq affarijiet bħall-enerġija alternattiva. Malta għandna ħaddiema ta' sena e nużawhom għall-affarijiet sostenibbli.